F'deċiżjoni meqjusa bħala waħda storika l-Qorti tal-Appell naqset sentenza ta' 6 snin ħabs għal waħda sospiża fil-konfront ta' Viktor Buttigieg ta' 48 sena minn naxxar fuq każ ta' traffikar ta' droga eroina, każ li jmur lura l-iktar minn 20 sena. Buttigieg huwa l-persuna li qed jgħid li huwa t-tifel ta' negozjant Tomas Ferek. Minn dak iż-żmien l-hawn Buttigieg li kellu l-vizzju ta' droga inbidel għall-aħjar u llum minbarra li qatta dan il-vizzju għandu impjieg. Il-qorti preżeduta mill-imħallef Edwina Grima naset ukoll il-multa li kien ikkundannat ħallas minn qorti tal-Maġistrat minn 4,000 euro għal 600 euro. L-appell minn Buttigieg sar għax huwa hemmen fil-fatt li l-pina mogħtija lilu kienet waħda eċċessiva u billi f'dan il-każ saret talba minnu biex il-qorti tikkonverti ruħha f'qorti dwar id-droga u li kien għalhekk li t-talba li jagħmel fl-appell intlaqet aktar u aktar wara li l-każ tiegħu quddiem il-Bord ta' Riabilitazzjoni ta' persuni li qabdu bid-droga ingħalaq b'suċċess. Għal Buttigieg deru l-avukati Franco De Bono u Francesca Zarb. Tfajla ta' 22 sena mill-munxar ġiet illiberata bil-kundizzjoni li ma tagħmilx reat ieħor fi żmien 3 snin wara li ammettiet li f'Diċembru li għadda wadbet ġebla lejn mistieden waqt festin tal-familja Fawdex. Tant li raġel spiċċa jsofri minn ġie gravi. Fil-qorti ħareġ li waqt dan il-festin it-tfajla sabet ma' wiċċa raġel li fil-passat kellha xi argumenti miegħu u baqgħet tibża minnu. Dakinhar tal-inċident inqala xi diskwit bit-tfajla twadda b'ġebla laqtit uffiċċju.